World Youth Day hija ċelebrazzjoni tal-fidi taż-żgħażagħ madwar id-dinja kollha. Is-sena d-dieħla se ssir f'Lisbona l-Portugal. Fil-festa ta' Kristu Re tiġi ċelebrata wkoll lokalment. F'Malta ser tkun proprju hawnhekk ġewwa l-Belt Valletta. Is-sibt 19 ta' Novembru niltaqgħu fil-Knisja ta' San Franġisk il-Belt għal qudies u ħin ta' adorazzjoni flimkien. Wara inkomplu l-avveniment ġewwa Muża fejn tibda ċ-ċelebrazzjoni uffiċjali tal-ftuħ tas-sena ta' World Youth Day f'Malta. Eżiż żgħażagħ, nixtieq nistiedinkom ħafna fit-19 ta' Novembru, is-sibt filgħaxija fis-7, niltaqgħu biex nibdew tħejjija speċjali għal jum dinji taż-żgħażagħ li s-sena d-dieħla se jiġi ċċelebrat flimkien mal-Papa ġewwa l-Portugal. Nistiedinkom niltaqgħu dakinhar flimkien. See you. Narawkom. Bye.